Għas-sena skolastika li jmiss se jkunu allokati 75,000 euro għal Fond Kreattiv. Fond li għandu lan li l-artisti fl-iskejjel biex jaħdmu mill-qrib mal-allima u l-istudenti biex dawn joqorbu aktar lejn is-settur kreattiv. Flimkien ifasslu proġetti li għandhom x'jaqsmu mal-edukazzjoni u l-arti fl-iskejjel. Fl-aħħar 3 snin benefikaw minn dan il-fond 54 proġett, 18 il-wieħed kull sena. Dan b'investiment ta' 240,000 euro. B'kollox jipparteċipaw 5,400 student minn 50 skola differenti. Udjenza ta' aktar minn 8,000 tifel u tifla gawdew ix-xogħol li sar minn 100 artist differenti f'madwar 2,400 sigħa ta' attività kreattiva. Dawk li jridu japplikaw taħt is-sejħa l-ġdida għandhom jidħlu fuq www.maltaculture.com. Intant kien iffirmat ukoll ftehim bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u d-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Ftehim li mistenni jkompli jissaħħaħ il-kurrikulu u l-aġenda kulturali fl-iskejjel. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo u l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici saħqu dwar l-importanza li t-tfal ikunu fiċ-ċentru ta' dawn il-proġetti bħala parti essenzjali u kruċjali mill-esperjenza edukattiva.